Il-Forum mal-Għawdex u l-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex qed jippruvaw isibu qbil fuq pjan ta' 8 proposti li minnu tgawdi l-Gżira Awċija. Dan il-pjan jitkellem fost l-oħrajn dwar ħtieġa urġenti għall-iżvilupp ta' direzzjoni ċara fejn jidħol l-ippjanar, direzzjoni li tiddistingwi l-ippjanar rurali u urban ta' Għawdex minn dak ta' Malta u f'konformità mal-istatus ta' Għawdex. Dawn l-NGOs qed jipproponu wkoll inċentivi fiskali biex jidderiġu s-suq tal-kostruzzjoni u tal-proprjetà lejn riżultati aktar mixtieqa fil-waqt li jassiguraw il-karattru distint ta' Għawdex billi jinnominaw lil Għawdex bħala żona ta' priorità fid-disinn. Jinfurzaw standards arkitettoniċi aktar stretti u użu ta' karatteristiċi tradizzjonali li jikkumplimentaw iż-żoni tal-madwar. Waħda mill-proposti titkellem fuq l-interpretazzjoni korretta u nfurzar strett tal-policies u regolamenti attwali. L-għaddiet qed jappellaw ukoll biex Art ODZ tiġi ppreservata u għalhekk applikazzjonijiet għall-iżvilupp f'żoni bħal dawn m'għandhomx jiġu kkunsidrati barra numru ta' eċċezzjonijiet ġenwini. Il-partijiet jaqblu fil-prinċipju fuq l-osservanza ta' buffer ta' 150 metru madwar bini u monumenti storiċi u skedati fil-waqt li l-iżvilupp jirrispettaw ma jaqbilx l-għoli eżistenti ta' bini storiku u skedat. Punt ieħor li tqajjem kien dak li jsejjaħ għal xiri obbligatorju ta' mill-inqas spazju ta' parkeġġ wieħed għal kull unit residenzjali, għalkemm dan huwa l-uniku punt fejn m'hemmx qbil u hemm bżonn ta' analiżi aktar profonda biex tiġi indirizzata il-konġestjoni tat traffiku f'Għawdex.